Il-Ministeru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali ħabbar li se jinbena pont pedonali ġdid fl-Imsejda minflok it-traffic lights biex itejjeb il-mobilità f'żona mill-aktar ifrekwentata ta' kuljum minn mijiet ta' studenti u residenti. Dan l-iżvilupp tħabbar waqt laqa l-Ministru responsabbli Chris Bonnet kellu mal-Kunsill Studenti Junior College li għadu kemm ġie elett fl-aħħar jiem. Laqda studenteska Pals kienet enfasizzat dwar il-bżonn għal pont simili fil-manifest elettorali tagħha. Waqt li saqdu l-importanza dialogu kontinwu mal-komunità inkluż mal-istudenti, il-Ministru qal li l-punt se jaqgħad iż-żewġ naħat tal-imsejda b'mod sigur u b'aċċess aħjar għal min juża it-trasport pubbliku. Il-punt pedonali wkoll se jkumplementa il-proġett massiġġ tal-Imsejda Creek li se jwassal biex jinħolqu aktar spazji miftuħa, jiżdiedu ir-rotot pedonali u joffri aċċessibilità aħjar lill-pubbliku.